8,000 familja se tkun qed tgawdi minn ftehim li sar bejn Identity Malta u l-kumpanija ARMS LTD fejn se jkun iffaċilitat il-proċess ta' meta jkun hemm tibdil fin-numru ta' membri tal-familja minħabba t-twelid ta' tarbija ġdida jew inkella l-mewt ta' xi qarib. Fil-passat wieħed kien ikollu joqgħod imur għand il-kumpanija ARMS LTD u Identity Malta sabiex jiddikjara l-membri tal-familja u bekk ikun jista' jingħata s-sussidju fil-kont tad-dawl u tal-ilma b'mod ġust. Is-sena l-oħra ġew irreġistrati l fuq minn 4,000 twelid u aktar minn 3,500 mewt u għalhekk dan ifisser li huma bosta dawk li se jkunu qed igawdu minn din l-inizjattiva. Waqt li firmar tal-ftehim il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli spjegat kif dan il-ftehim se jkun qed jiffaċilita l-ħajja tal-poplu. Meta ikun hemm twelid jew inkella mewt, qegħdin naċċertaw ruħna li l-bidla fil-kont issir b'mod awtomatiku. B'dan il-mod inkunu qegħdin nevitaw li l-persuni jridu joqogħdu jiġru min-naħa l-oħra biex jagħmlu dan it-tibdil u l-affarijiet isiru b'mod aktar sempliċi u faċli. Sabiex isir it-tibdil fil-kont wieħed irid jimla dettalji tal-kont tad-dawl u tal-ilma fil-formola tad-dikjarazzjoni li tista' timtela online. U meta l-formola tasal għand Identity Malta, il-ħaddiema ta' din l-entità jaġġornaw is-sistema u jgħaddu l-informazzjoni meħtieġa lill-ARMS Limited mingħajr dewmien. Is-Segretarju Parlamentari għall-Komunitajiet Alex Muscat li wkoll kien preżenti għall-iffirmar ta' dan il-ftehim sqal li permezz ta' din is-sistema se titjieb il-kwalità tas-servizz mogħti. Dan ix-xogħol kollu ser jibda jsir b'mod awtomatiku permezz ta' komunikazzjoni aħjar bejn dawn iż-żewġ entitajiet. Allura finalment qed nagħtu servizz iktar ta' kwalità b'inqas burokrazija lir-residenti kollha ta' pajjiżna.